L-ewwel nett nirringrazzjakom tal-li ġejtu tagħmlu li dil-intervista fuq il-briju u l-marċi li kienna nagħmlu fi żmieni. Aħna dak iż-żmien meta kienna nagħmlu l-marċi l-atmosfera kienet ħafna differenti minn tal-lum. Aħna kienna niltaqgħu kienna grupp ta' nissewwa vordiera dak iż-żmien il-marċi u l-briju kienu iżjed fuq tagħhom mhux bħal tal-lum dak iż-żmien aħna ma kienniex affarijiet oħra bħal ma tal-lum wara tmur id-disko u dawn l-affarijiet aħna iżjed ġal-marċi minn x'kien jibda l-marċ sakemm jispiċċa ġal-marċ aħna kienna nieqpaw. Ma niċċaqalqux vordi minn x'kien jibda sakemm jispiċċa sal-banda sakemm tispiċċa ħdejn il-gażin. U kienna niltaqgħu konna mmorru il-meq dak iż-żmien kellna kamra hemm u bdejna nibdew nagħmlu xi ħaġa tal-briju. U kellna nippreparaw il-bżieża biex ninżlu bihom fil-marċ u b'nadar kienna mmorru nixtru drab Alla jaħfilna mantinna għandna illum illi laħaq segretarju mantinna għandna tiegħu mant Marita Ġustu Alla jaħfrilha kienna mmorru nixtru xi naqra drab minn għand aħmar biex nagħmlu daw il-bnadar għal ġal-marċi u kienet ittihomna b'nufs prezz għax kienet iżżommilna għax kienet ittihomna bil-rħis id-drab għall-bnadar. U efhem, għax kien tibda l-banda kulħadd tal-ġal-marċ. Imbagħad wara l-marċ kienna niġu l-gażin, kienu kienaw ftit naqra dak iż-żmien naqra nar tal-art. Kienu kienaw erbardi din kien jagħmilhom żeren ta' ġambuna dak iż-żmien hawn fejn il-gażin, naħarqu naqra nar tal-art. Għax kien jispiċċa nar tal-art, kienna nidħlu ġal-gażin noqogħdu nixorbu noħdu xi drink, nerġgħu u nippreparaw għall-ġurnata ta' wara. U dejjem konna nippruvaw nivvintaw xi ħaġa ġdida, kull ġurnata ta' tridiet tal-festa. U aħna jien dak iż-żmien kint naħdem minn nar rokeljen, kienna niżlu l-post tan-nar u darba niftakar kien hemm Ġorġ il-Bebbu xo niftakar Alla jaħfillu u kellu kuġbrieret daw isim tas-soldoti. U dak kienna morna ħdejh u għednilu Ġorġ, għednilu daw x'inhu ma daw l-brieret tridem, kienna munera Mario l-Fogolla, l-Amerikan. U msomma dak xkarruhom dal-brieret iġġennin il-Fogolla, għallu Ġorġ għallu tijomna daw għal-ġar-marċ il-lejla. U kellu kaxxa kbirek da Ġorġ il-Bebbu xo u tijomna dal-brieret. U flaxja kulħadd nieżel hawnhekk dal-brieret mhux komor ta' vordieri sowwet ta' vordieri jabbluni kienu msomma tal-militar. U kulħadd nieżel daw il-bnod, daw il-brieret ġaros, tas-soldoti. U għamilna ngħidlek daw naqra brieret li għamilna fest, kulħadd irid dal-brieret, kulħadd jixtri l-brieret minnhom daw. U kulħadd imsomma bda tax kemm kienet tajba intieġbit imsomma. Mbagħad kien ġibtilhem id-drawa li qaċċat it-t-shirt u kien daw jeminaw kien kulħadd bit-t-shirt imqatta minn majdej għal ġol-marċ. U l-isbaħ, insomma l-isbaħ dejjem kien ikun il-marċ tal-aħħar tridu, tal-aħħar tridu dejjem kien ikun marċ tajjeb. U dejjem bin-nies, għax aħna minn dejjem kien ikollna dejjem kien ikollna n-nies il-ġimgħa kollha wordri ma dak iż-żmien kienna naħarqu sfufar nixwu kull memmem quddiem il-gażin tal-ġilju kulħadd jarqu gassijiet. U insomma briju sabiħ, U dak iż-żmien in-nar tal-art kienna nagħmlu hawn, kienna narmaw San Basilju hawn. Kien jintramaw hekk l-irdied innarmaw mbagħad kienu mmorru għall-lejliet mbagħad kien jintrama ġol-pjazza. U kien tkun ħaġa sabiħ għax kienna viċinaw kulħadd taw imdawwar ma dawk li kienu jagħmlu l-irdied hawn kienna tfal hekk. Imma kienet insomma kien żmien sabiħ. Kienna nieħdu pjaċir u kienna gaj tajjeb għax niftakar Kristi l-Kaval, Mario l-Fogolla, Mario x'ismu għaw ċali tal-Oli, Henry ta' Żeren tax-Xar. Esnaf kienna grupp sewwa vordieri kulħadd ġej u nielu ta' Ketrinu jitfal birra ġol-barmil u kulħadd jixrob minn ġol-bramel għall-birra. Insomma, ma kienna nagħmlu marġ sabiħ ħafna vordieri hawn fim. Kienna nkunu ferħanin, kienna l-ġlied dejjem vordieri kulħadd kien jieħu pjaċir u qatt ma kien ikun hawn
trabel għax dejjem kienna ngħaddu, kulħadd kien jieħu pjaċir u kulħadd festa waħda fl-imkien.